M'hemm xejn illegali li wieħed jiftaħ kumpanija l-Panama. Iddikjara dan Noel Buttigieg Scicluna, opinjonist mitħla tal-Partit Nazzjonalista, meta kienet jieħu sehem fil-programm Arena. Fiha xi ħaġa ħażina li tiftaħ kont il-Panama? Mela, ħanibdew billi ngħidu illi li tiftaħ kumpanija il-Panama u tsikk mhijiex illegali. Nhar it-tnejn li għadda f'Panama Papers feġġew l-ismijiet ta' diversi esponenti nazzjonalisti, fosthom il-kumpanija EMD li Buttigieg Scicluna stess joffrila konsulenza. Għalhekk id-diska inbidlet. L-EMD. Ma kont taf li ftu daw il-kumpaniji? Naf li teżisti l-kumpanija. Il-Panama kont taf li ftu l-kumpaniji? Naħlef li ma naf xejn, jiena sirt naf issa. Fl-aħħarien Buttigieg Scicluna kien fost l-esponenti li ħarġu jipprotestaw kontra Panama Papers. Bħalu kien hemm ukoll esponenti nazzjonalisti li b'xi mod jew ieħor jgħinu nies jiftħu kumpanija il-Panama. Waqt il-programm Arena l-opinjonista Edward Gatt innota l-ipokrezija ta' ċerti esponenti nazzjonalisti. Li ħafna nies simpatizzanti tal-Partit Nazzjonalista, ħafna nies li kienu qed jipprotestaw u jorganizzaw il-protesti, kienu involuti sawonqhom f'daw l-organizzazzjonijiet biex jgħinu lin-nies li huma simpatizzanti magħhom. Hemmhekk huwa tajjeb għax inti għandek twemmin nazzjonalist u għax int simpatizzant nazzjonalist tajjeb. Dak l-aġir li niftaħ konġol Panama għal dawk in-nies, dak tajjeb. Imma x'għandna xi ħadd li huwa ministru jew simpatizzant laburist, dak ħażin, dak korrott, dak illegali, dak għanajru lill-Kummissarju tal-Pulizija tal-Dema. Tal-istess opinjoni kien l-editur maniġerjali tal-Malta Today, Xavier Balzan. U mhux qed laqas qed ngħid li l-Partit Nazzjonalista m'għandux kritika, ma mhux qed ngħid li l-Kap tal-Pulizija m'għandux kritika, jien qed nistaqsi kif jista' jqumu ċerti nies li jekk dawn huma involuti huma stess fis-servizzi fis-settur finanzjarji. Fost dawn kien hemm Ruben Balzan sef fin-negozju ta' Francis Zamidi Mek u qrib ħafna ta' Simon Busuttil. Imma meta nara ċerti nies bħal Ruben Balzan jippontifika. Għaddu nsemmu xi tisemmi lilek, mhux tisem Francis Zamidi Mek, għax għandi rispett la. Imma jippontifika. Isu qed tgħidlek ħareġ minn washing machine bil-Dixon u bil-Persil f'daqqa u qed jippontifika fuq daw it-tax haven. U ma tu stess jagħmel il-flejjes, il-belli li jri minnhom. Jiena nibda nistaqsi, ommu lej, f'liema pajjiż. Quddiem dawn l-aħħar żviluppi fil-Panama Papers, Edward Gatt sejjaħ bħala impostazzjoni l-aġir ta' ċerti esponenti nazzjonalisti. Ma qalunniex huma illi huma tiservu ta' intermedjarji? Dawa xi nkixfu qed isir dad-dibattitu bir-rispett kollu. Huwa kollu impostazzjoni ħażina. Impostazzjoni, issa impostazzjoni, imma xarejn nisimgħu issa impostazzjoni għax inkixfu ċertu nies, issa impostazzjoni. Is-servizzi li daw in-nies jagħmlu li huma servizzi leġittimi. Jien mhux nattakka servizzi, no way. Jien qed ngħid li daw in-nies li tant